Għaddejjin l-aħħar preparamenti biex 50 ġranet oħra ssir maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Provvidenza bl-isem ta' festa ta' ġenerożità. Il-maratona li se ssir fl-ewwel tas-sena se ssir fil-Studios Tawi għal-Qormi biex bekk ir-residenti u l-ħaddiema tad-Dar tal-Provvidenza ma jkunux daqstant esposti għal-virus. Dwar dan kollu Net News kellem ma' Dun Martin Mikallef fejn spjegalna aħjar għalfejn dawn il-flus miġbura waqt il-maratona se jkunu qed jintużaw. Dar ta' Provvidenza toffri servizzi personalizzati lil 115 persuna li għandhom diżabilità intellettwali u għaldaqstant biex nwieġbu għal bżonnijiet ta' dawn il-persuni ikollna bżonn il-donazzjonijiet tal-poplu Malti u Awċi. Matul il-maratona, wara nuqqas ta' sentejn, se terġa' tittella esibizzjoni tal-arti fejn wieħed se jkun jista' jixtri x-xogħol kollu esebit bidħul imur fajnuna lid-dar. Father Martyr qalilna iktar kif wieħed jista' jgħin dakinhar tal-maratona. Dakinhar fuq il-televiżjoni lokali se jkun hemm in-numri li wieħed jista' juża biex jiċempel, wieħed jista' ukoll jiġi hawnhekk biex jagħti d-donazzjoni tiegħu, se jkollna drive-thru jibqa' fil-karozza dak li jkun jagħti d-donazzjoni tiegħu jingħata riċevuta u hekk ikun qed jgħin lid-Dar tal-Provvidenza. Sfortunatament, il-fondi għal din id-dar naqsu drastikament minħabba l-pandemija, kif numru ta' attivitajiet ta' ġbir ta' fondi kellhom jitħassru. Kien għalhekk li Father Martin għadda wkoll appell għall-għajnuna kif kull qatra tot. Nħeġġeġ il-poplu Malti u Awċi biex kif dejjem wara fiduċja fid-Dar tal-Provvidenza u fil-ħidma tagħha ikompli juri dan fl-ewwel ta' Jannar permezz tal-Festa ta' Ġenerożità. Il-maratona li se ssir bejn nofsinhar u nofs il-lejl se tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television.